Is-sigurtà ta' pajjiżna tibqa' waħda mill-aktar fatturi diskussi f'dawn l-aħħar ġimgħat, dan b'reazzjoni għas sitwazzjonijiet diffiċli li qed iħabbtu wiċċhom magħhom il-lokalitajiet turistiċi f'pajjiżna. Tantu hekk li kienet propju il-Gazzetta Illum li spjegat li f'pajjiżna hawn problema serja strutturali ta' infurzar. Fl-editorjali pubblikat il-Ħadd kien spjegat li Malta ma tistax tibqa' tħares lejn it-turiżmu bħala kwistjoni ta' numri u dħul ekonomiku biss. Fejn l-editur spjega illi huwa minnu li s-settur turistiku huwa importanti għal pajjiżna, iżda dan ma jfissirx li l-imġiba li mhux aċċettata f'pajjiżi oħra għandha tiġi aċċettata f'Malta. Fil-fatt l-editorjal irrefera għal diversi inċidenti ta' vandaliżmu minn turisti partikolarment fil-lokalitajiet madwar il-baħar, fosthom is-Swieqi, San Ġiljan, Taslima u l-Gżira. Tantu hekk li l-editorjal elenka numru ta' każijiet li pajjiżna affaċċja fl-aħħar snin, fosthom fis-Swieqi fejn kien irrappurtat urinar fil-pubbliku, ħmieġ quddiem id-djar u anke storbju eċċessiv minn persuni taħt l-effett tal-alkoħol. Fil-fatt f'Lulju der filmat b'turisti fuq il-bjut ta' appartamenti jitfgħu il-fliexken fit-triq u minkejja li l-editorjal jispjega li l-multi huma mod biex jiskoraġixxu dan l-aġir, kien spjegat li għat-turisti multa tista' tkun spiża irrilevanti. Fl-editorjal issemma wkoll il-każ xokkanti fejn grupp ta' Taljani deru jagħtu daqqiet tasieq fuq bib ta' appartament, jidħlu fl-appartament u jgħeddu lir-residenti. Hekk kif anke semma l-aktar każ riċenti fejn ċittadini Taljani kienu arrestati fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta wara li dawn inqabdu jagħmlu l-ħsara fuq numru ta' karozzi fis-Swieqi. L-editur spjega li dawn mhux każijiet iżolati, iżda qed jibqgħu iseħħu sena wara l-oħra, tant li ddikjara li pajjiżna għandu problema serja strutturali ta' infurzar, fejn spjega li r-rondi introdotti reċentement mill-Pulizija ta' Malta u l-Forzi Armati għandhom isiru matul is-sena kollha u mhux fix-xhur tas-sajf biss. Hekk kif anke appella għal aktar infurzar fejn jidħlu appartamenti ta' shortlets li skont l-editorjal il-maġġoranza tagħhom instabu li lanqas kienu rreġistrati f'dawn il-lokalitajiet.